Il-Partit Nazzjonista qed jappella biex issir investigazzjoni quddiem l-inkompetenza tal-Wasteserv brabta mal-inċineratur fil-Matab. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tnejn fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonista biex Shadow Ministers Rebecca Borg u Yves Borg Bonello. Ġimgħa ilu l-Partit Nazzjonista kien talab l-investigazzjoni mill-NAO dwar dan il-kuntratt ta' 600 miljun wara li l-Gvern Laburista kien wiegħed li pajjiżna jkollu inċineratur li jibda jopera mill-2022. Iżda, sissa, għadna minajru u dan b'riżultat li l-poplu Malti Wawċi għandu problema ta' skart ikbar minn qatt qabel hekk kif pajjiżna laqgħet jesporta l-iskart u sinqas għandu inċineraturi opera. U dim dan kollu d-deputat nazzjonista Rebecca Borg qalet laħat sissa ma refa responsabilità għal dan in-nuqqas. Kif tista' il-Wasteserv tajt li m'hemm xejn ħażin meta qorti kellha dan il-kliem jebes? Min poġġa dawn in-nies li kellhom konflitti? Ħadd mill-Ministri sissa ma refa ir-responsabilità. Ħadd ma jrid jerfa ir-responsabilità. Il-Partit Nazzjonista qed jappella standards u normalità meta jingħataw tenders sabiex ma nerġgħux naraw l-istess storja tal-Vitals. Bid-deputati Yves Borg Bonello qalet li pajjiżna qed jibqa' jieħu passi lura minflok il-qudiem b'detriment tal-poplu kollu. Suppost aħna qas biss qegħdin hawnhekk. Għax pajjiż normali bil-flus il-poplu tender li jiswa daqstan flus nerġa' nfakkar 600 miljun euro ma l-ewwel dubju jitwaqqaf kollox u jerġa' jibda mill-bidu il-proċess. Imma aħna mhux pajjiż normali. Iżda minflok waffqu bdew mill-bidu kif għandu jkun f'pajjiż normali u f'tender ta' 600 miljun euro, id-Departiment iddeċida li jibqa' għaddej qisu romblu minn fuq kulħadd. Il-Partit Nazzjonista ilu snin jimbotta biex isir il-proġett tal-inċineratur u kieku l-Gvern beda jaħdem minnu fih l-inċineraturi li jopera sentejn. Iżda, minflok qed janżel li jipprova jagħti tenders li tal-qalba. Fil-fatt f'Ġunju li għadda tender kien ġie annullat mill-qorti, tender li kien jiswa ma' 600 miljun euro li kien ħareġ mill-Ministeru tal-Ambjent immexxi minn Mirjam Dalli. L-qorti kienet iddikjarat li meta ngħata tender żewġ membri fil-bord tal-kuntratti kellhom konflitt ta' interess.